L-Unjoni Ewropea għed t-iprovdi l-sajida Maltin b-fondi biex ikunu jistaw modernizzaw id-dajes igawdu minn suq ikbar u aktar kompetittiv u jkollhom faċilitajiet lokali li jifrankaw l flus u skarriġ Joseph Bugeja u wieħed minn ħafna sajida xlukajra li għed igawdu minn dawn il-fondi u immodernizza il-lanċa tijaw. Waqt zjara li l-Europarlamentari David Kaza għamil fuq il-lanċa Ave Maria, Joseph Bugeja spiega kif utilizza dawn il-fondi n-faqni jom bħala freezers biex n l-ħutis jett kapaċ għal-konsumatur, għamilna għanki magna ta' silġ, għahna peress li għamlu erba fuq il-bahar konna għanki silġ maħna, għamilna għaffariet pal sormenti pal safety Aktar tarn ta' plika l-aktar fondi biex seta jimodernizza l-kabina u jkollu dakollu kollu li u meħtieċ fuq dajse ta' sajt moderna, kollu xina ta' madwar 40.000 euro fajnuna. U tkellem dwar l-importanza ta' dawn il-fondi għalih u għal-sajjida bħalu. Ma istax najt li li ma kenex ta' vantaġ bi għal-sajjida. Ma kenex li u, naħseb jena li l-lum il-ġurnata. Kegħu naħseb bizar Fil-waqt li sosna li minn mindu Malta saret membru tal-Unjoni Ewropea, jissajiet et iġibu prezza ħjar l-ħut li jaqbdu u saru jesporta ħafna aktar minn qabel. Minna ħati għaw David Kaza kien għamil rapport dwar is sajt li ġi approvat mill-Komissjoni tas sajt tal-Unjoni Ewropea biex issa dawn jistaw igawdu minn 5 miljon euro biex jimmodernizzaw id-dajes. Il-fond li kont responsabli tijaw ma bedi tħaddem, ġifri għamme ta' euro zilli jistaw jibdew jintużaw. Jiena informat il-limal ta' resqed il-proposti tagħha u naħseb lejl l ta' din is-sena għandhom jiġu approvati fejn se jmorru l-fondi relatati ma' s-settur ta' s-sajt. ħafna fondi li jistaw jintużaw propju bħalma uża s-surbuġeja għal-dajsa tijaw, ġifiri li jimmodernizza id-dajsa, specialment f'dak li xaqsam safety. David Kaza spiega li l-fondi mux edin biex jinxtraw dajes ġodda, izda biex jiġu modernizzati u bekk jissajida jkunu etiħar su l-ambient u koll. Proġetti uħor jisarb fondi europej kien dak ta' li għed

Saru diversi proġetti, kem dak li għandu xaqsam t-tiswija ta' d-dajes, l-lum ġifri għandek proġett ta' għek fej għet jitħaddem diġa fej il-sajjeda maċ għandhom il-bżon li għoddi morru s-għallija biex jirranġaw id-dajes ta' ma' kolla xawnek, kujna għan format il-sajjeda kontenta ħafna b'dan il-proġett. L-Europarlamentari Nazjonalista għallu kolli issa se jsir xol fuq il-mollijiet fondi ewropej u dan kollu u possibli għax Malta sħiħ tal-Unjoni Europea.